F'dawn ix-xhur li ġejjin, pazjenti b'ċertu dijanjosi mediċi u kirurġiċi se jkunu qed jinqdew minn sptarijiet privati fil-waqt li jħallas il-Gvern. Dan hekk kif ingħata bidu għal kollaborazzjoni bejn il-Gvern u 3 sptarijiet privati għall-outsourcing ta' servizzi ta' emerġenza, inizjattiva li ser tikkumplementa s-servizzi jingħataw mill-Isptar Mater Dei fejn pazjenti b'kundizzjonijiet mhux komplikati ser jiġu mogħtija s-servizzi meħtieġa, inkluż operazzjonijiet fis-settur privat. Propju dwar dan tkellimna mal-konsulent radjoloġista u direttur mediku fl-Isptar Mater Dei, Dr. Kelvin Cortis, li spjega li dan qed isir fl-istess waqt li Malta, flimkien ma' pajjiżi oħra, bħalissa qed jesperjenzaw żieda fil-mart respiratorju li jkun ġej mill-infezzjonijiet. Qegħdin nużaw kull riżorsa li hawn fil-Gżejjer Maltin u Għawċin. U dan jinkludi l-isptarijiet privati li intlaħaq ftehim magħhom sabiex jipprovdulna ċertu ammont ta' sodot li jvarja kuljum skont ix-xogħol tagħhom ukoll ovvjament sabiex każijiet li jistgħu jieħdu l-kura tagħhom f'dawn l-isptarijiet privati imorru hemmhekk. Issa dawn ovvjament huma każijiet li huma iffiltrati, mhux kull każ jista' jmur hemmhekk. Dr. Cortis spjega li dan qed isir anke sabiex fix-xhur tax-xitwa l-Isptar Mater Dei ikun jista' jiffoka fuq każijiet serji, anke dawk assoċjati ma' mart staġjonali. Każijiet li m'għandhomx bżonn ċertu livell għoli ta' kura, ġifieri nies li mhumiex qegħdin nies li huma stabbli by definition. Ġifieri mhux qed nibagħtu nies li għandhom bżonn jitlu l-ITU pereżempju, nies li huma stabbli biżżejjed biex jieħdu l-kura tagħhom f'dawn l-isptarijiet li għandhom kull faċilità ħlif l-ITU. Din il-kollaborazzjoni diġà bdiet tajjeb ħafna hekk kif propju fl-ewwel jum tagħha diġà saru 2 interventi kirurġiċi b'suċċess f'wieħed minn dawn l-isptarijiet. Dwar l-importanza ta' din il-kollaborazzjoni tkellimna mal-Ministru tas-Saħħa Ġewwa Etienne Berla li spjega li din hija l-ewwel fażi ta' dan il-ftehim. Dan huwa importanti ħafna f'dawn il-ġranet tax-xitwa sabiex l-Isptar Mater Dei ikun jista' jiffoka fuq każijiet iktar serji u komplikati.